U aħna hawnhekk intqajna mill-qrib aktar l-Isqof Tawdex Monsinjur Mario Grek, kellimna l-postulatur Monsinjur Charles Cicluna, kellimna wkoll ma' l-Eċċellenza tiegħu l-Arċisqof Monsinjur Paul Cremona u anke ma' Dune Diżammit u ma' Father Charles Tabone. Ma tonqosx ukoll intervista qasira mal-kap tal-Oppożizzjoni, kap tal-Partit Laburista Malti, Dr. Alfred Sand. Staqsejnihom x'jaħsbu dwar din l-okkażjoni unika tal-kanonizzazzjoni ta' George Preka. Monsignor Grek, grazzi tal-li sibt il-ħin biex tiġi qrib il-mikrofonu u l-kamera stana. Għalik, xifisser dan il-moment storiku? Huwa moment ta' spiritualment intens ħafna. L-ewwel nett għaliex Dun George huwa wieħed minn ħuna il-Maltin u l-Awċejn. Imbagħad huwa saċerdot. U li għalija saċerdot qed jiġi rikonoxxut propju għal dan il-grad ta' qdusija hija xi ħaġa li tagħtini sodisfazzjon spiritwali kbir ħafna. Mons, postulatur, kelma smajnija ħafna, eżattament xi tfisser? Postulatur ġejja minn kelma bil-Latin tfisser postularu li tfisser titlob jew tittallab. Jiena ħobb ngħid il-postulatur huwa tallab. Addirittura tal-lab. Fis-sens titlob. Se tiġbor bis-saslam. Koll għandek bżonn il-flus, ħafna spejjeż għall kanonizzazzjoni kienu s-soċjetà ta' dottrina nisranija li ħarġu l-ispejjeż kollha għal kawża tal-kanonizzazzjoni tal-fundatur tagħhom bix-xieraq. Imma parti il-kwestjoni ekonomika, il-postulatur fiċ-ċerimonja tal-kanonizzazzjoni jagħmel xi ħaġa importanti għalkemm sempliċi mal-Kardinal Sarajva Martins lu għal-kap tal-kongregazzjoni tal-kawzi tal-qaddisin u jiena ma' 3 postulaturi oħrajn nitolbu lil Papa fisem il-Knisja biex jikkanonizza dawn il-bejati biex isiru hekk 4 qaddisin ġodda tal-Knisja Universali. U għalhekk minn din il-ħaġa li il-postulatur jagħmel fil-kanonizzazzjoni jittieħed l-isem tax-xogħol kollu li jagħmel qabel. Fil-Kastana il-kawża ta' Dun George Preka bdiet fl-1975 kien hemm il-postulatur Giuseppe Delija u mbagħad kien hemm ukoll il-postulatur Patri Mark Said Dominikan u fl-1996 sirt jiena t-tielet postulatur. U l-aħħar għaliex issa x-xogħol dak li kellu jsir sar. Ovvjament jekk inti tistaqsini s-sentimenti tiegħi llum huma sentimenti ta' gratitudni, sentimenti anke ta' ringrazzjament lill-Alla u lill-poplu Malti u Awċi ta' kemm mhux biss issapportja lill-kawża ta' Dun George Preka imma ta' kemm daħal fl-ispirtu ġenwin tagħha. Issa għalik personali, xi tfisser ikun qiegħed hawn u li għadha se tkun ċelebra mal-Papa propju f'din il-pjazza enormi quddiem tant mijiet eluf ta' telespettaturi li jsegwu grazzi għal Eurovision din ix-xandira. Naħseb li ifisser 3 affarijiet differenti. Naħseb ifisser l-hawn il-fer ta' ċelebrazzjoni li hija xi ħaġa majessuża, hija xi ħaġa qawwija, hija xi ħaġa li tinqasam mod speċjali fil-poplu tagħna Malti u Awċi. It-tieni ħaġa naħseb hija xi ħaġa li tur il-kuntrast tal-qdusija fiha kif persuna jgħixha mal-qdusija li mbagħad tiġi ċċelebrata f'dan is-sens ċelebrazzjoni. Ġifieri għandek dil-ħajja ta' dan il-qaddis li ħadd mhux ma kinux jafuh, dak li kienu jafuh biss. Ġifieri dak kien jipprova jistaħba, dak kien jipprova anki ddejjaq jieħdu l-ritratt. Ngħidlek l-ironija ma rridx jiġi mfakkar wara mewtu qalilhom. Imma dik hija l-biċċa xogħol li t-triq ta' qdusija kont ma nifhmuhiex, hija triq ta' qdusija issir xejn biex imbagħad il-mulej jagħmlek xi ħaġa, ġifieri Ġesu hekk għamel l-ewwel miet qatluh biex imbagħad ġifieri dik hija loġika Kristjana mhux dejjem tiftiem. Anzi, Alla l-imbierek jaħdem ħafna drabi anke permezz tax-xejn, ir-raġuni għaliex tal-persuna. Għax jekk il-persuna tafu da intelligentissimu, dak kien hekk, tajt mela tifhem l-uman, meta tajt dan mhux suppost qiegħed hemm. Dan kien ta' intelligenza enormi, normali, ta' saħħa enormi, suppost laqqas qaddes għaliex ma kienx jiflaħ, għalfejn ma qaddis, għalla s-saħħa minn fejn ġiet għax kienet ta' Alla. U naħseb it-tielet ħaġa li rridu ninsistu fuqha. It-tielet ħaġa hija li s-sena d-dieħla se jkun hawn is-sinodu tal-isfijiet. U dan se jkun fuq il-kelma tal-Alla. Jiġifieri jiena ngħid li dan ġie f'mod opportun għaliex il-messaġġ ta' Dun George, mhux qed ngħidx aħna Malti, għaliex dak li għamel Dun George hija xi ħaġa impensabbli. Jiġifieri għandek
ħanibdew minnhom fiss, sa mhux l-opra li jagħmel. L-insistenza li ta' fuq il-kelma talla li hija xi ħaġa li propri dis-sena d-dieħla minn kemm se jagħmluha. It-tieni li inti jkollok lajċi stess li inti qed nitkellmu ħafna snin ilu, li inti temmen daqshekk f'daw il-persuni li mhux x'inhuma issa x'kapaċi tagħmel bihom, x'kapaċi tagħmel permess tagħhom tifurmhom hija xi ħaġa enormi. U t-tielet ħaġa li hija xi ħaġa anke di bla sens, ta' jkun hemm ta' f'xi mument u qal isma' jien nista' niddedika daw li minflok ma jiżżewġu li ħaġa qaddisa u jkollhom it-tfal tagħhom da kollox, dan ħallihom ma jiżżewġux biex ħajdhom jiddedikawhom ma' tfal tal-oħrajn biex jitgħu il-merba. Xi ħaġa tal-ħaġa biex tliet affarijiet li naħseb anki ġifieri fil-kuntest ta' dan is-sinodu jiena suppost nkun preżenti, ġifieri nippretendi li f'xi mument inkun nista' ngħid il-viżjoni anke ta' Dun George ħalli mhux biss aħna hija don issir mhux biss ta' Malta u Tawdex imma ssir ukoll don universali. Kumment qasir propju dwar xi fisser għalihom li qegħdin hawnhekk. Din il-festa kbira li se niċċelebraw għadha u ġa bdiet tiġi ċċelebrata minn issa hawnhekk, xi tfisser għalik? Father Charles. Norman, kif ġejtaw dolodu fi Pjazza San Pietru u hemm mal-faċċata tal-Bażilika tal-Vatikan tara il-San George tagħna hemm minni qabiż li dmu. Tant tħossfer f'qalbek. Tajtara tagħna qiegħed hemm ma' dawk it-tlieta l-oħra, ara San George tagħna, ara Ġorġi tagħna bdejna tant tieħu pjaċir. Għaliex hija sodisfazzjon kbir illi dana huwa l-ambaxxatur ta' Malta ngħidlu jien. Għad-dinja kollha, l-ambaxxatur tal-Qdusija għad-dinja kollha. Dana ħuna sar qaddis, jagħmlilna kuraġġ biex aħna nimxu wara Sidna Ġesu Kristu kif mexa hu. Minn ħatejak Dunedi. Jien biex inkompli ma' Father Charles ngħid li dan il-fer jiedu ninvestuh. Ma jridx ikun mument illi jgħaddi. Din mhux ħadd tiġi darb'oħra din il-festa se jkun hemm kommemorazzjoni tal-Qdusija ta' Dun George, però dal-ferħ tal-lum jridu ninvestuh fiex f'azzjonijiet pastorali fil-Knisja Maltija u Awċija, f'inizjattivi dejjem ġodda ta' solidarjetà bejnietna, f'maħfra ġdida li nagħtu lil xulxin, f'tiġdejt spiritwali li hemm bżonn fil-ħajja tat-talb tagħna, fil-preżenza tagħna fil-komunitajiet, fin-nies li jħossuhom il-bot mill-Knisja biex jerġgħu jersqu lejn il-Knisja u jsibu posthom. Dun George ta' post lil kulħadd fil-Knisja u bida miż-żgħir lil dawn iż-żgħar kollha ta' Malta u Għawdex u ngħidulhom ifirħu magħna idħlu u sibu postkom fil-Knisja Dun George lesti jressaqkom lejn Ġesu kif għamel meta kien ħaj kif se jagħmel illum bħala qaddis quddiem il-mulej. Dr. Sanġ, x'sinifikat taħseb li okkażjoni bħal di għandha għall poplu Malti in ġenerali? Naħseb it-tifsira tagħha ġejja mill-fatt illi il-Maltin qed iħossuhom mhux biss gburin bil-fatt li Dun George se jsir qaddis, imma wkoll qegħdin jirriflettu bħala esperjenza issa dwar x'tal il-poplu Malti u Għawdex bħajtu bl-esperjenza tiegħu Dun George Prega u li kien hemm ħafna affarijiet ta' valur f'dak li jagħmel li għadhom jgħoddu sa żminijiet tal-lum. Dak kemm iltqajna ma' tliet żgħażagħ tal-mużew li ġew ikellmuna u tinduna li hemm interess u ħerqa fihom mhux sempliċement biss ċerimonja ma kell esperjenza li se jkunu għaddejjin minn għada. Int qatt kellek okkażjoni tiltaqa' ma' Dun George? Lejn qatt ma ltqajt miegħu għalkemm kont naf diversi nies illi kellhom esperjenza diretta ta' kif kienu jgħixu miegħu u kif kienu jitalmu minn għandu. U kollha jirrakkontaw illi kien persuna sempliċi fil-mod kif iġib ruħu, fil-mod kif iwassal il-messaġġ u li kellu diversi talenti, mhux biss it-talent li jkun sempliċi u jorganizza tajjeb, imma wkoll it-talent li jikkomunika tajjeb. Jikkomunika tajjeb mhux biss ma' ċertu tip ta' nies, imma kemm ma' tfal żgħar, kemm ma' nies anzjani u kemm ma' nies tal-familja.